Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika kemm ta' Malta, l-NSO kif ukoll tal-Unjoni Ewropea, l-Eurostat, ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta hija sostanzjalment iktar baxxa mill-medja kemm tal-Unjoni Ewropea kif ukoll taż-żona tal-Ewro. Filwaqt li x-xahar li għadda ir-rata tal-inflazzjoni fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 8.1%, f'Malta kienet 5.4%, jiġifieri 2.7% aktar baxxa. Fl-istess ħin ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta x-xahar li għadda kienet 2% iktar baxxa mir-rata ta' 7.4% taż-żona tal-Ewro. Daqatajn lejn il-figuri minn madwar l-Unjoni Ewropea u ż-żona tal-Ewro kollha kemm huma turi li fuq nett tal-lista bl-inqas soli tal-ħajja hemm Malta u Franza u warajhom il-Finlandja. L-ogħla rati ta' inflazzjoni ġew irreġistrati fl-Estonja, fil-Litwanja u fir-Repubblika Ċeka. F'pajjiżna fid-dawl tal-pressjoni fuq il-prezzijiet minħabba żieda fid-domanda min-naħa tal-konsumatur hekk kif ħerġin mill-pandemija, kif ukoll kaġun tal-gwerra fl-Ukrajna, partikolarment fuq il-produzzjoni u l-fornitura tal-qmugħ, l-akbar impatt fuq ir-rata tal-inflazzjoni kien fl-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku b'1.5%. Mill-banda l-oħra kien hemm tnaqqis ta' 0.7% fil-prezzijiet fil-qasam tal-komunikazzjoni. F'dawn iċ-ċirkustanzi diffiċli għall-Ewropa u għall-bqija tad-dinja, il-Gvern Malti qed jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn sabiex iżomm il-prezzijiet tal-ikel bażiku u tal-enerġija stabbli għal Maltin u l-Awċin. Kien b'riżultat ta' din il-politika illi Malta rnexxielha tirreġistra l-inqas rata ta' inflazzjoni madwar l-Ewropa kollha kemm hi.